Il-liġi tal-ippjanar tagħti aktar poter lill-Ministru tagħti aktar saħħa lill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar iżda huwa evidenti li għal perit avukat Robert Musumeci dan kollu huwa ġustifikabbli minkejja l-kritika enormi li waslet mhux biss mill-attivisti iżda anke mill-Kamra tal-Avukati u sansitra nies mill-Labor stess. Allura nifhem li hemm konsens politiku, jien naħseb li jkun għaqli illi dak il-poter illi fil-fema tiegħi illum m'hemmx konsens politiku ta' fuq għadi. Għandek żball. Laqseb konsens politiku minn nies li hemm fil-Labor. Tantu hekk li jekk Joseph Muscat ma qal xejn, qal speċifikament fuq dil-ħaġa li huwa żball. Inti mhux fuq dil-ħaġa li l-Ministru jkollu l-poter iqajjem mill-mewt il-permess qed tkellimni fuq dik biss qed inkellmek. Dan kollu ħareġ meta Musumeci ħa nofsija sħiħa fuq il-PBS biex jiġġustifika l-liġijiet il-ġodda tal-ippjanar li kien propju hu l-awtur tagħhom. Fil-programm Extra, Robert Musumeci insista li din kienet deċiżjoni politika tal-Gvern li rid ibiddel il-liġijiet tal-ippjanar. Qed nagħmilha ċara. Niproponi fl-aħħar mill-aħħar il-Parlament se jiddeċidi. Imma bil-brief li tak naseb il-Prim Ministru mhux hekk? Fl-aħħar mill-aħħar il-Parlament se jiddeċidi. Ara, li se jiġri dan? Il-Gvern prova qas jgħaddija mill-kumitati jgħaddija plenarja da jiġri biex taxxaqlalla. Jagħtini ċans. Xavier Balza minn ħadd joffakkar lil perit Musumeci li din kienet liġi deskritta minn ħafna bħala malizzjuża. Bil-perit Musumeci jibqa' jaħrab milli jwieġeb direttament id-domandi dwar il-poteri akbar illi qed jingħataw lil bord tal-ippjanar. Intant waqt Extra ħareġ ukoll ċar li Robert Musumeci rrid li jkun fil-programm waħdu u ma jkollu lil ħadd miegħu fl-istudju.